Il-festa ta' San Pawl fl-10 ta' Frar hija festa għażiża għalina l-Maltin u l-Awċin. Din is-sena nixtieq li bħala komunità nirriflettu ftit fuq l-ikbar don li ġabilna l-Apostlu missierna San Pawl. U li laqqana ma' Sidna Ġesu Kristu, ma' Ġesu ta' Nazaret. U kien iltaqa' miegħu fit-triq ta' Damasku. Niċċelebraw din il-laqa speċjali u partikolari tal-Apostlu missierna ma' Ġesu fil-festa tal-konverżjoni tiegħu nhar il-25 ta' Jannar. Ftit jiem wara niċċelebraw il-laqa tagħna ma' Ġesu li saret bil-ħidma tal-Apostlu tal-Ġnus. Ġesu stess meta ta' il-missjoni lil San Pawl u taħ kmand biex ixerret il-bxara tajba lil-ġnus, kellmu wkoll li kellu ilaqqa lil-ġnus mad-dawl tiegħu u jgħaddihom mid-dlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Il-liturġija, it-talb tal-Knisja fil-festa tal-10 ta' Frar propju jibda b'din il-profezija sabiħa. Il-poplu li kien jimxi fid-dlam ra dawl kbir. Dawl kbir idda fuq. Nistgħu ngħidu li fl-10 ta' Frar aħna l-Maltin niċċelebraw il-fatt li ltqajna ma' dan id-dawl. Dan id-dawl li il-poeta nazzjonali Dunkarmi sejjaħlu id-dawl li żjed ħelu, l-oħla dawl. U jgħid li Alla libbes lil Malta b'dan id-dawl li żjed ħelu. U nfakru aħna fl-innu nazzjonali b'did-dawl bl-oħla dawl int libbest lil Malta. U hekk infaħru lil Alla kull meta inkantaw l-innu nazzjonali. Infaħru lil Alla wkoll għaliex f'dan id-dawl li ġabilna l-Apostlu missierna aħna ltqajna wkoll mad-don kbir tal-Ewkaristija. L-Ewkaristija li aħna niċċelebraw f'kull qudiesa, b'mod partikolari fil-weekends, meta aħna nfakru l-jum tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet. Il-laqa tal-Apostlu missierna ma' Ġesu huwa l-laqa mhux ma' katavru imma ma' Ġesu ħaj, Ġesu xuxtat. U din il-fidi li ġabilna l-Apostlu missierna niċċelebrawha f'kull qudiesa ma b'mod partikolari fil-jum tal-qawmien mill-imwiet f'jum il-Ħadd. Tkun ħaġa sabiħa li aħna nitħeġġu biex kull nhar ta' Ħadd niċċelebraw dan id-dawl kbir li laqqana miegħu l-Apostlu missierna.